Il-Partit Nazzjonalista kellu bozza ħamra tixel li setet turieħ li fost il-partitarji tiegħu l-affarijiet ma kinux wartu żgħar. Dan għax f'sena importanti l-inzertat dik ta' qabel elezzjoni ġenerali kienu qed jonqsu it-tesserati tal-partit. Fil-fatt jirriżulta li s-sena li għaddiet il-Partit Nazzjonalista naqsu l-tesserati. Mill-kontijiet ippreżentati quddiem il-Kummissjoni Elettorali jirriżulta li l-Partit Nazzjonalista kellu tnaqqis qawwi fid-dħul minn dawk li ħalsu 5 jew 10 euro għat-tessera skont il-każ. Id-dħul naqas minn 75.942 euro fl-2015 għal 64.722 euro is-sena li għaddiet. Dawn il-figuri jindikaw li n-numru ta' tesserati mal-Partit Nazzjonalista naqas bi kważi 15% f'sena waħda. Din hi indikazzjoni ċara ta' kemm kif jgħidu ex-deputati nazzjonalisti bħal Tonio Fenek, taħt Simon Busuttil ħafna nazzjonalisti m'għadhomx iħossuhom parti mill-Partit Nazzjonalista, dan anke jekk kienet qed tipprova tingħata l-impressjoni li l-partit qed jissaħħaħ u jingħaqad. B'kuntrast ma' tnaqqis ta' 15% fid-dħul mit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista, matul 2016 kien hemm żieda ta' 9% mid-dħul mit-tesserati tal-Partit Laburista. Biex anke f'dak li hu tesserament, fil-waqt li partit kien qed jiċkien, ieħor kien qed jikber. Dan kollu seħħ fl-istess sena li l-Partit Nazzjonalista żied it-tel finanzjarju tiegħu u l-amministrazzjoni ċentrali tal-partit żiedet il-pagi tagħha bi 11% kif żvelat fil-ħarġa tal-kulħadd tal-ħadd li għadda. It-tesserament huwa wieħed mis-sorsi li l-partiti politiċi jqisu bħala importanti. Mhux biss biex ikejlu l-appoġġ fost il-partitarji, iżda anke bħala sors ta' dħul finanzjarju. Biex fil-każ tal-Partit Nazzjonalista dan żdied mar-raġunijiet għaliex is-sena li għaddiet ma nalqitx b'riżultati sbieħ. Fost oħrajn għax żdiedu d-djun u l-imaxijiet li kellhom jitħallsu fuqhom kif ukoll minħabba r-riżultati xejn tajbin tal-medja tal-partit li l-Partit Nazzjonalista kellu jerfa' wkoll.